naqralkom silta mill-pinna tal-Brillantini tal-kitba. Martina hi, jimporta titla sal-kamra ta' fuq il-bejt biex tara hemm ġugarelli qodma imma li għandhom tajbin għall-fira tal-kappillan. Dan il-kliem għalitu li jinnanna Marta, li għalija jien msemmija, darba s-sibt fil-ħodu meta bħassoltu mortanda biex naqdija. Minkejja l-età tagħha, in-nanna għadha qisha mekkuk u għal kull ħaġa li tiġi organizzata fir-raħal ara l-ewwel waħda li tmur u l-istess għal din il-fira ridet tagħti is-sem tagħha. Peress li miskina iggranċjata bl-artrite, ma tiflaħx titla l-garigor twil u dejja li waslek għall-kamra ta' fuq il-bejt u allura tat din il-qadja lili. Tlajt it-taraġġ b'seba' għajnejn li ma mhux neħodha għall-wiċċi u nagħmel xi ħames ponti, kont se naqa' darbtejn u għal xara u sufa ma tgerbibx. Tista' tgħid li kull tarġa jimbirka b'xi ostaklu. Kaxxi ta' żraben, sari qodma, gaġex tal-għasafar li kien irabbi n-nannu u l-bqija. Il-bib tal-kamra ta' fuq il-bejt infetaħ wara diversi tentattivi falluti b'żaqżieqa goffa u sħaba trab li ġelit ninatas. Malli tħalġol l-kamra, ħadd qata' f'imsarni daqs kemm kien hemm kaxxi fuq xulxin u taħwit. Dan kif kont se nsib il-ġugarelli f'daqs tan taqlib. Tani li noħroġ il-barra u ma nfittex xejn, imma ma rridx nittiżappunta lil nanti. Bdejt billi bil-paċenzja kollha lajt l-ewwel ringiela kaxxi. Dawn kien fihom xi rivisti u komiks li deru interessanti ferm. Però jien ridt insib il-ġugarelli malajr għax dak it-ħaxwix li kont qed nisma' ġej mill-kantuniera xejn ma kien qed joġobni. Jien nibżam il-ġrieden aktar mill-barta jannar u nara stampa tagħhom biss nitkexkex. It-tieni ringiela ta' kaxxi kienet mimlija saru homma bi ħwejjeġ minn żmien il-brodu. Kollha frilli, rimiżolji u toqob tal-kamla u li x'aktarx kienu moda meta n-nanna kienet għadha żagħżugħa l-ġmiel tagħha. It-tielet ringiela ta' kaxxi ma ħarġitniex diżappuntata għax kien hemm għad ta' pupi u annimali tal-plastik li kienu għadhom ġodda fjamanti. X'aktarx kienu tommi jew tazziti marika. Pupa b'xara aħmar ġibditli l-attenzjoni u rfajta. Il-kaxxa kienet imburġata u ma' dan il-moviment waqa' pupu liebes ta' baħri ġo kaxxa għal b'xi ħwejjeġ ħoxnin tax-xitwa. Daħalt jidi ġol kaxxa u bdejt infittxu. Meta f'daqqa waħda, idi qabdet bħal speċi ta' ħabel twil twil li kien donnu demb ta' ġurdien. Imma le, stenna, dan kien għadu ġrejden u jien bħal donni ħadd grazzja miegħu u jċaqlaq dak li mnieħer żgħir tiegħu. Stajjiltu rempuċu f'belt il-ġobon. Kellu żewġ ħutu ħelwin li kienu qed jirtodu bil-biża' fir-rokna tal-kaxxa u tħassartu. Ħarissew ġol kaxxa u rajt xi ħaġa tleq f'wieħed mill-bwiet. Ħtafta f'idejja u ma stajtx nemmen lil għajnejja. Inżilt niġri t-taraġġ sitta sitta. Veru kont qed nis-sogra li nitgerbeb xi waħda. U rejtu lil nanna u din b'għaġeb kbir tiegħi għajnejja imtlew bid-dmugħ u ġiet ħadnitni magħha. Wara li staqsitni fejn kont sibtu, qalt li dak kien tawla in-nannu Mark meta kienu għadhom namrati. Għan-nanna dak iċ-ċurketta d-deb bil-brillantini ilek u daqs il-kristall kien ta' valur kbir. Kemm fil-prezz kif ukoll sentimentali. D-long, in-nanna ċemplet lill-ommi u l-izzija biex tgħidilhom bis-sejba tiegħi. Hekk spiċċat l-istorja tal-ġugarelli għall-fiera li organizza l-kappillan li min-naħa tiegħu m'għandniex xi ngħidu tgħid kemm ħa pjaċir b'dawk il-ġugarelli. Iċ-ċurkett għandu post tal-onur fis-saba l-fustani ta' qit ix-xellugija tan-nanna. Għalkemm kull meta tiġi biex tinżgħu tieħu battikata biex taqilgħu minn subgħajja. Grazzi tal-li kontu magħna, naqraw flimkien.